Qed joħroġ iktar ċar li suppost soluzzjoni dwar l-Air Malta li ilu jsemmi Simon Busuttil mhijiex possibbli. Tant li anke d-deputat nazzjonalista Claudio Grech qed jgħid li biex xi ħaġa hekk issir hemm bżonn minn tal-anqas żewġ stadji oħra qabel. L-Air Malta hija kumpanija li l-qagħda finanzjarja tagħha mhijiex tajba u għalhekk bil-liġi l-isma tagħha ma jistgħux joħorġu għall-pubbliku kif kien sar fil-każ tal-Bank of Valletta. Xi ħaġa li sa nhar it-tlieta li għadda kien għadu qed jimbotta l quddiem il-kap tal-Oppożizzjoni. Għax bħalma il-BOV per eżempju ingħata f'shares għal investituri lokali, hekk ukoll aħna qegħdin ngħidu li għandna nistgħu nirreplikaw il-mudell tal-BOV u shares fl-Air Malta jiġu mibjuwa għal investiment lokali. Din hija alternattiva illi hija possibbli għadna fil-ħin illi nagħmluha. 24 sija wara deputat nazzjonalista Claudio Grech kellu jammetti li din ma tistax tkun soluzzjoni immedjata. Biex issir l-Air Malta trid tkun diġà qamet fuq saqajja. Għalhekk, fi kliem Claudio Grech, din hija t-tielet fażi. Ġifieri l-titfa l-isma tal-Air Malta listed pubblikament mhijiex kontra liġi. Il-listed aħna ngħidu phase 3 hija titfa l-isma pubblikament. Illum għatlek jiena jekk ittella l-slide tal-lem jiex, jekk ittella l-slide tal-kapitalu l-isma, ara, jiena spjegajt it-tlet fażijiet illi fihom isir qed nipproponu aħna li jsir l-investiment. Mela. L-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista waslet ta' reazzjoni tal-Ministru għat-Turiżmu li qal li dan juri l-oppożizzjoni li daħlet lill-Air Malta fil-problemi għad m'għandix idea ċara ta' kif tista' issolvihom. Iktar minn hekk id-Deputat Nazzjonalista ma qalx min qed jagħti l-pariri lill-Partit Nazzjonalista u żied li mhuwiex f'pożizzjoni li jkollu konsulenti. Jiena m'għandniex aħna il-capacity finanzjarja illi nqabdu firms biex ituna dak it-tip ta' pariri. Il-Ministru għat-Turiżmu żied li bħalissa hemm diversi għażliet fuq il-mejda u l-Gvern ser jibqa' konsistenti u ser iqabbel fejn jaqbel għall-Air Malta. Filwaqt li l-Prim Ministru ddikjara għal aktar minn darba li soluzzjoni trid tkun waħda li tħalli riżultati fit-tul. Mhux biss minn fejn ħansibu l-flus għall-investiment, imma kif l-Air Malta ħatkun kapaċi tidħol fis-swieq internazzjonali, mhux li tsappab għal sentejn tlieta, imma li tgħix u timxi u tiġri għas-snin illi ġejjin.